Waslu fl-aħħar il-preparamenti għal 5 edizzjoni tal-Karnival tas-Sajf li se jsir f'Buġebba u Marsa Skala. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal kif kollox dawn it-3 ijiem ta' Karnival Sajfi se jieħdu sem 11 karru u 10 kumpanijiet differenti. Paul Mizzi, dilettant tal-Karnival, spjegalna kemm baqa' xogħol u kemm jieħdu żmien il-preparamenti għal dan l-avveniment. Fadlilna daqsxejn xogħol oħra irqad ta' biex nagħmlu u l-final touches u nkun mbagħad kemm nerma barra biex nkun nistgħu noħorġu għat-triq. Jiddependi skont kemm ikollok ħajnuna, fil-dak tiegħek ma tantx qiegħed jiena, imma dejjem joħorlok xahrejn 3 xhur fih il-Karnival tas-Sajfija. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici saħaq li avvenimenti bħal dawn ikomplu jsaħħu tradizzjonijiet tagħna l-Maltin, filwaqt li fakkar ukoll fil-proġett tal-imħażen l-ġodda li qegħdin isiru sabiex ikun hemm post aktar adattat fejn isir dan it-tip ta' xogħol. U allura la darba il-poplu fil-Karnival jara pont biex jiduq iktar il-kultura aħna għandna obbligu li nkabbru u nsaħħu dan il-pont biex iktar nies igawdu jieħdu pjaċir din il-ħiliet b'dawn il-ħiliet straordinarji ta' dilettant tal-Karnival. Fid-dawl ta' Valletta 2018, is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista stqar li din id-darba l-Karnival se jkollu importanza kbira. Jgħin il-Karnival bħalma hemm kull sena, imma d-darba ħajkollu iktar impetus minħabba l-istess Valletta 18. Il-Karnival tas-Sajf se jsir fuq perjodu ta' 3 ijiem fil-25 u fis-26 ta' Awwissu f'Buġebba u fis-27 ta' Awwissu f'Marsa Skala.